Elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali kien rebħa storika għal Partit Laburista u rabja kbira l-klikka ta' nies li ħatfet lil Partit Nazzjonalista u l-Gvern preċedenti għal dan l-avukat Franco De Bono f'intervista mal-ġurnal L-Orizzont. Huwa semma d-differenzi li diġà bdew jidhru fil-qasam tal-intern fl-ewwel ftit ġimgħat ta' amministrazzjoni ġdida. Gvern ġdid diġà ħata l-Kummissjoni għar-riforma fil-Ġustizzja u rajna lill Ministru Manuel Mallija jmur il-ħabs u jsib dak li sab. Dan jikkontrasta bil-kbir ma' kif mexa l-eks Ministru Carmi Bonnici li fi kliem Franco De Bono minn dan kollu m'għamel xejn. Franco De Bono kompli għajt li fi żmien Carmi Bonnici bħala Ministru għall-Intern fil-ħabs konna nisimgħu bit-traċedji. Illum fi żmien Manuel Mallija bħala Ministru bdejna insibu soluzzjonijiet. Franco De Bono qal li fl-aħħar xhur għadda minn ħafna insulti u weġġa tal-xejn b'xejn u dan għax kellu idejat tajbin għal ġid tal-pajjiż mentri l-klikka li ħakmet lil Partit Nazzjonalista ridet li jibqgħu l-istess nies. Franco De Bono tkellem ukoll dwar il-ħidma li għandu qudiemu għażmien li ġej bħala chairman tal-Konvenzjoni Kostituzzjonali. Jgħid li fost oħrajn se tkun trattata s-sistema elettorali, l-awtonomija tal-Parlament u l-finanzjament tal-partiti. Semma wkoll il-bżonn ta' bidla radikali fil-Kummissjoni Elettorali u li jkun hemm riforma fil-ġudikatura. Franco De Bono semma l-bżonn li jinbidel il-mod kif jinħatru l-imħalfin waqt li l-età tal-irtirar tal-ġudikanti għandha titla' sa 68 sena. Semma l-bżonn ta' riformi kbar fil-korp tal-Pulizija, kif ukoll il-bżonn li jsir aktar dwar id-dritt tal-avukat waqt interrogazzjoni tal-Pulizija. Filwaqt li awgura lill-erba' kontestanti għall-elezzjoni interna biex jinħatar kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista fl-4 ta' Mejju illi ġej, Franco De Bono qal li kien hemm nazzjonalisti kbar li ħeġġew biex joħroġ għal din il-ħatra. Madankollu ma kienx interessat. U ringrazzja li tmexxija ġdida ta' dan il-pajjiż tal qed tagħtih l-opportunità li jikkontribwixxi għax fl-aħħar mill-aħħar fil-politika m'hemmx bżonn tkun fil-Parlament biex tagħti kontribut il-pajjiż. Franco De Bono temm l-intervista tiegħu b'appell ejja ninaqdu u ninsew id-differenzi ta' bejnietna. Jgħid les jaħdem ma' kulħadd, jitfa' kollox warajh u fl-interess nazzjonali jaħdem ma' min kien inġus fil-konfront tiegħu.